Fikri et fajjel ċkejken bit-tektik tal-polzajjien kartolini zejnu l-kamra u iċċek vampa bħannirin daqsek ġrejna fil-kampanja daqsek labna bil-ballun għalix kellek tistaħbili għalix dan ikun xikun u timtin id-dera sikta kulħadd baqa minar klim smajna biss l-fiq ta' qalbna xinu l-bidu xinu tmiem fejn staħbejt li wiċ tanġlu sibim tella kollu mrar dobt il-rusa tikelni xef fejn staħbejt li vojt tad-dar fejn staħbejt li qalb ta' qalbi tela ħajt bejnietna tnejn ma nixbax ninħela nfittex fejn staħbejt li fejn u fejn u sħab iswed għat-tas-sema dawl il-kwikeb ma derqat fajnejn tiferet ibati kulħadd żamm min-nifs kulħadd fixet sottok baqgħet fewwaħ bit-bissejma tal-ħenjin nadi f'baqa lil-bistijek safja daqqa tal-ċkejknin fejn staħbejt li wiċ tanġlu sibim tella kollu mrar dobt il-rusa tikelni xef fejn staħbejt li vojt tad-dar fejn staħbejt li qalb ta' qalbi tela ħajt bejnietna tnejn ma nixbax ninħela nfittex fejn staħbejt li fejn u fejn issa li bli jiġi fuqna ma jkun qatt għalina tmiem għasri għadu mhux triqatna għalkemm jidher wisq qalil fejn staħbejt li wiċ tanġlu sibim tella kollu mrar dobt rusa tikelni xef fejn staħbejt li vojt tad-dar fejn staħbejt li qalb ta' qalbi tela ħajt bejnietna tnejn ma niflax ninħela nfittex fejn staħbejt li fejn u fejn. U proset Krista! Kif għana Krista? Emmi, imma jdu li naqra ktixfux, ġibu li close-up. Fejn u sur direttu? Ġibu li naqra close-up. Ija, ħanaqla ħamant il-mamis, sawara. Fejn? Ġibu li naqra emmu. Id-dadi? La padre? E la filja? Ux? Edi, Mux eża? Mux padre, jew għadħazin. Le tajjeb, u għad. Għaxina bit-Taljan, taf kemm jintaj. Il-padre, skużawni. Alla, Krista, naf li għaddej inti ħafna studju bħalissa, l-għonet proset, interpretazzjoni mill-laqwa, naf li ħafna tal-spettaturi tagħna, din is-song dejjem tqan għalek. U din is-song inti żgur kantajt għal-qalbek, l-għonet għas-song tajba. U t-tinet għalix? Għalix? Kitiba, Kitiba Zio, Mark Spre Lucas, flimkien ma' u Paul Ellul il-lirika, ovvjament song li u konna intervistajna Paul Ellul u koll fil-programmi li għadda waqt The Entertainers. Krista, xinu ma l-affarijiet li qed taspira li li qed taħdem fuqhom bħalissa? Ma tantx, skola. Skola.
Skola, vodi għaddejn. L-attenzjoni kollha qiegħda. Palessa l-iskola, u naf inti doq il-pjano mill għalija u kollu, ġvera, voldi li għanda xtamel, Krista mux ħazin, għanda xtamel. Grazzi ħafna Krista tal-li kont maħna u koll, grazzi ħafna mill-qalb. Ovvjament taħna il-talent zazuħ, neħdu pjaċir bieħ